Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li fil-jiem li ġejjin avviż legali sa jipprojbixxi li l-pagi jitħallsu bi flus kontanti. Minflok dawn ridu jitħallsu dirett fil-kont bankarju jew b'ċekk. Intervistat minn ġurnalisti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, id-Dr. Abela qal li dan sa jipproteġi l-jeddijiet, id-drittijiet u d-dinjità tal-ħaddiema, b'mod speċjali ta' dawk l-aktar vulnerabbli. Issejjaħ din ir-riforma bħala protezzjoni oħra li tipproteġi l-aktar kundizzjoni tax-xogħol bażika, is-salarju. Dwar l-emenda li sejjaħ qawwija brabta mal-couriers tal-ikel temping agencies u l-white plates, id-Dr. Abela qal li l-Gvern daħħal id-dixxiplina u l-ordni. Stqar li llum fil-pajjiż jopera biss minnu serju. Dan qal li jgħottu ukoll għall-qasam tal-kostruzzjoni. Il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar sfidi oħra li qal il-Gvern kompla jindirizza wara 8 ta' Ġunju biex jibqa' jżomm il-fiduċja lil poplu silfu. Qal li s-sondaġġi juru li tħassib tal-għoli tal-ħajja m'għadux fuq quddiem nett. Dr. Abela qal li l-priorità tal-pajjiż issa hi l-ambjent. Kien bekk li qal wara li s-sibt residenti Melliħin protestaw kontra żvilupp ta' appartamenti u garaxx fil-lokalità tagħhom ta' direzzjoni biex artijiet tal-Gvern ma joħorġux għal żvilupp ta' appartamenti. Dwar l-iżviluppi fuq artijiet ODZ, il-Prim Ministru Abela qal li l-pajjiż irid jgħid le darba għal dejjem. Dr. Abela ġie mistoqsi anki dwar it-turiżmu u qal li l-pajjiż irid jimxi lejn il-kwalità u biex jagħmel dan irid investiment fl-ospitalità. Dwar it-traffiku l-Prim Ministru qal li l-ħinijiet tas-servizzi bħad deliveries mistennija jitqasmu biex il-ġurnata u l-lejl jintużaw aħjar. Dr. Abela qal ukoll li l-budget sa jkun ieħor bla taxxi ġodda u se jnaqqas bis-saħħa t-taxxa ta' dħul. Il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar it-tisħiħ tal-awtonomija tal-ġudikatura f'kull saff u qal fost l-oħrajn li se jitħabbru aktar imħalfin u maġistrati ġodda. Dr. Abela indirizza anki l-kwistjoni tal-Emkast. Qal li fl-aħħar sigħat intbagħtu l-proposti dwar il-ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Emkast u tenna li hu fiduċjuż se jintlaħaq kompromess.